Kunsilli Lokali se jkunu jistgħu japplikaw biex jibbenefikaw minn fond ta' 29 miljun euro tal-Awtorità tal-Ippjanar biex jintużaw fuq proġetti biex isebbħu l-lokal tagħhom. F'seminar li ttella għal Kunsilli Lokali, intqal li l-Kunsilli se jkollhom l-opportunità li jiżviluppaw proġetti permezz ta' dawn il-fondi li ġejjin mill-Fond tal-Iżvilupp u l-Ippjanar. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis spjega kif dan il-fond se jservi ta' għajnuna biex bekk ir-residenti jgawdu minn proġetti li jisebbħu l-lokalità tagħhom. Il-Kunsilli Lokali jistgħu japplikaw biex isebbħu aktar u jirranġaw il-lokalitajiet tagħhom. Kien hemm parteċipazzjoni tajba ħafna u naħseb dan qed jawgura tajjeb ħafna f'dak li qegħdin nagħmlu aħna f'din ir-riforma li l-Kunsilli Lokali rridu nagħmlu minnhom il-Gvern Lokali fil-lokalitajiet tagħna. Dan il-fond se jkun qed jagħti lok lill-Kunsilli Lokali biex jirċievu 30% mill-valur tal-proġett propost qabel jibda. Bekk il-Kunsilli jkunu jistgħu jagħtu bidu għal proġett tagħhom. Is-Sindku ta' Ħad-Dingli Sandro Azzoppardi spjega kif permezz ta' fondi miksuba mill-Awtorità tal-Ippjanar setgħu jsiru proġetti oħrajn li jsebbħu aktar il-lokalità ta' Ħad-Dingli. Se nkunu qed nibbenefikaw minn fondi ta' Development Planning Fund sabiex nibdlu l-bankini fiċ-ċentru tar-Lokal, partikolarment fit-triq San Rokku, triq il-Kunċizzjoni, triq il-Parroċċa, sabiex inkunu nistgħu nagħmluhom tal-Porfido u l-Lava sabiex jikkomplementaw il-proġett taċ-ċentru tal-Lokal ta' Ħad-Dingli. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Chris Saġus faħħar l-inizjattiva tal-Kunsilli Lokali kif ukoll l-Awtorità tal-Ippjanar tal-impenn tagħhom. Spjega kif din hija opportunità biex il-Kunsilli jiżviluppaw proġetti li jagħtu kontribut lil lokalitajiet taħt forma ta' ambjent aħjar għall komunitajiet tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.